Tnida l-Unit Nazzjonali għad-Dipendenza mid-Droga, unit li se jkollu l-għana ewlieni li juża informazzjoni miġbura sabiex jitfasslu politiki ġodda dwar ir-realtà ta' droga f'Malta. Għalhekk li dan il-unit se jiġbor u janalizza data, jipproduċi rapporti nazzjonali annwali li jarblu l-prevalenza, il-prevenzjoni, it-trattament u l-infurzar. Għan ieħor huwa li jaħdem id-fit ma' barra waqt li jkoordina wkoll il-ħidma dwar il-vizzi u droga. Il-ġbir tad-dejta huwa instrumentali biex aħna mbagħad ovvjament ikonna stampa aktar ċara ta' x'qed jiġri barra fit-toroq, fil-pubbliku fil-floqsma internazzjonali. U aħna nkunu nistgħu ovvjament bl-informazzjoni li għandna ninformaw il-policy. Is-Sur Ġelel qal li l-politika tkun tista' tiffoka fuq dak li hemm bżonn, żied li l-unit se jwieġeb għar-realtajiet mhux biss tal-lum imma anke tal-ġejjieni. Ikonna idea ċara ta' x'inhu jiġri u wkoll nżommu keep an open mind jkollna foresight ta' x'jista' jiġri fil-futur. L-NDAU se jaħdem fuq mandat ta' 6 snin u se jitmexxa mill-Professur Richard Muscat. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet ta' Tfal Michael Falzon enfasizza l-bżonn li tkun indirizzata d-dipendenza fuq id-droga, għal li hemm bżonn jitwassal il-messaġġ li d-dipendenza ġibek skjaf u mingħajr ebda kontroll. Saħaq li l-Gvern qed jagħmel ħiltu biex jeduka u jikkoordina politika li tilqa' għall-isfidi marbuta mal-vizzi. Imwaqqaf sena ilu il-unit għandu mandat ċar sabiex jimmonitorja, jirrapporta u jikkontribwixxi għall-istrateġiji nazzjonali li jindirizzaw kwistjonijiet marbuta mad-dipendenza.